il-Partit Nazzjonalista għamel biċċa xogħol tajba biex juri triq il-qudiem ta' partit fi kriżi. Kliem l-opinjonista ta' esperjenza u blogger fuq Times of Malta Viktor Kalleja, għalkemm din id-darba l-opinjoni dwar l-istat li spiċċa fih il-Partit Nazzjonalista kitibha fuq Malta Wins. Kalleja qal li għamel tajjeb il-Partit Nazzjonalista li jażel it-trasparenza bħala waħda mit-temi tiegħu. Iżda minflok huwa il-Partit Nazzjonalista li spiċċa trasparenti u prattikament sparixxa. Id-diskors ta' Viktor Kalleja jingħaqad ma' ta' ħafna oħrajn li ftit ġimgħat qabel il-festi tal-Indipendenza qed jinnotaw kif it-tmexxija ta' Simon Busuttil ħallit l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fi kriżi. Jgħid li fi żmien li faqqa l-każ tal-Panama l-affarijiet dejru sejrin tajjeb għall-Partit Nazzjonalista u l-Oppożizzjoni kienet qed tagħmel pressjoni kontinwa. Iżda mbagħad bdew ċertu riflessjonijiet. Kalleja iddeskriva ċerti deċiżjonijiet bħala li ma jagħmlux sens jew mhux raġunati. Qal li meta ta' ultimatum lill-Gvern, Simon Busuttil wassal għal waħda mill-iktar xeni redikoli fil-politika Maltija. Għaliex tgħeddet jekk m'intix kapaċi tasal, kiteb Kalleja li nnota wkoll li l-mozzjonijiet fil-Parlament waħda wara l-oħra wkoll setgħu saru aħjar. Kalleja qal li mhux se jagħti pariri, fejn żied jgħid li serjament jaħseb li anke jekk jingħata pariri tajjeb Simon Busuttil u l-konsulenti tiegħu ma jisimgħux. Għax skont Kalleja l-Partit Nazzjonalista ma tallem xejn mill-aħħar elezzjoni. Jinnota wkoll kif fil-waqt li jitkellem fuq korrettezza, il-Partit Nazzjonalista ma damx ma reġa' daħħal bħala sindku lil Samuel Azzoppardi li nstab li saq xurban u rrifjuta li jagħmel it-test tan-nifs. Fuq kollox, jikteb Kalleja li dejjem issimpatizza mal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jrid jorganizza ruħu mill-ġdid biex fi ftit jiem waslet kundanna oħra għal mod kif qed imexxi Simon Busuttil.